L-att li se jwassal għat-twaqqif ta' kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika huwa pass importanti mhux biss għall-Parlament, iżda għall-poplu Malti kollu. Dan qalu l-professur u osservatur politiku Godfrey Pirotta li f'kummenti ma' One News saħaq li dan l-iżvilupp għat trasparenza politika ilu mistenni snin. Aħna, u dinja xi ħaġa li jiena kontatta xi 25 sena ilu, meta bdejna nitkellmu dwar kodiċi etika, biex dawn ikunu verament qed jaħdmu, inti ikollok xi ħadd li qed jassishom. U xi ħadd ukoll li b'mod indipendenti jasal għal deċiżjonijiet jekk sarx ksur ta' etika jew le. Sa issa kienu dejjem il-mexxejja u l-partiti politiċi li kellhom jaraw li deputati parlamentari josservaw il-valuri meħtieġa minnhom. Għalhekk huwa importanti li jkollna qafas li jirregola l-ħajja pubblika f'Malta. Iżda hekk kif inhu mħejjef lat dwar l-standards fil-ħajja pubblika, Godfrey Pirotta itenni li l-persuna responsabbli mill-ħarsien tal-imġiba tajba għandu jkun bniedem imparzjali li jgawdi l-fiduċja tal-poplu kollu. Irid ikollna qafas ieħor fejn iċ-ċittadin bis-saħħa ta' tmexxija tajba tal-kummissarju irabbi konfidenza fis-sistema politika u jaf li dak li tiegħu ħajjieħdu. Fil-fatt lat dwar l-standards fil-ħajja pubblika id-diġà jinsab quddiem il-Parlament u jsegwi liġijiet importanti tal-whistleblower u tneħħija tal-preskrizzjoni li dan il-gvern diġà għadda biex itejjeb it-trasparenza politika. F'dan ir-rigward il-professur Pirotta jfisser kif il-progress fl-amministrazzjoni tal-pajjiż u l-imġiba politika għandu jitqies b'mod holistiku. Jekk inti ma jkollokx il-qafas kollu, kollok biċċa nieqsa, is-sistema tal-imx tajjeb, għax inti jista' jkollok sitwazzjonijiet fejn għamilt il-liġi kontra l-preskrizzjoni li titneħħa, li huwa pass verament importanti l-qoddim, però in-nuqqas ta' imġiba tajba ma tkunx kriminali, tkun ta' livelli oħra. Lilin minn dokumenti mniedim il-Partit Nazzjonalista, Godfrey Pirotta item jgħid li bil-liġijiet li għaddew sa issa u b'dak li jinsab quddiem il-Parlament, pajjiżna għamel passi kbar u importanti il-qudiem. Jiena nemmen li il-preskrizzjoni, il-Whistleblower Act, il-Kummissarju u żviluppi oħra jagħmlu il-pajjiż iktar bit-tmexxija tajba. U allura iktar titfal peace fuq it-tmexxija biex tkun trasparenti u accountable u iktar ma tagħmel hekk, iktar inti tissaħħaħ id-demokrazija fil-pajjiż.